4% fit-turisti li fix-xahar ta' Lulju ġew Malta meta paragunat ma' Lulju tas-sena li għaddiet. Żdied ukoll l-ammont ta' turisti li fl-istess xahar żaru Malta l-vaganza min-naħa l-oħra naqas bi ftit l-ammont ta' turisti li ġew pajjiżna għal raġunijiet ta' xogħol. Pajjiżna jibqa' l-aktar popolari mat-turist Ingliż, segwit minn dak Taljan. Kien hemm żieda fit-turisti lejn Malta minn dawn iż-żewġ pajjiżi min-naħa l-oħra. Kien hemm tnaqqis żgħir fost turisti mill-Ġermanja u Franza. F'Lulju kienet irreġistrata żieda wkoll fl-Iljeli li t-turist għatta f'pajjiżna waqt li anke nefqa żdiedet bi 3% meta paragunata ma' kemm turisti nefqu f'Malta f'Lulju tas-sena 2012. Meta wieħed iħares lejn l-ewwel 7 xhur tas-sena kien hemm żieda ta' kważi 9% fit-turisti li ġew Malta. B'kollox bejn Jannar u Lulju ġew f'pajjiżna 67,000 turist aktar imqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Il-biċċa kbira tat-turisti li ġew f'pajjiżna fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena kienu Malta għal vaganza u kienu ġej aktar minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Madankollu iż-żieda ta' turisti li ġew f'Malta minn pajjiżi mhux membri tal-Unjoni Ewropea kienet waħda sinifikanti. 20% aktar mill-ewwel 7 xhur tas-sena li għaddiet. In-nefqa tat-turisti li ġew f'Malta bejn Jannar u Lulju li għadda żdiedet b'9% meta mqabbel mal-istess 7 xhur tas-sena 2012.